Meta daru mal-ħajt jattakka l-fatti u jgħid li huma fażulli. Dan hu dak li għamel il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna meta l-għada tal-budget kien mistieden fuq il-programm Timestock flimkien mal-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Finanzi Tonio Fenech. Il-Ministru Cicluna kienet jirreferi għall-istatistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, il-Eurostat, dwar il-manifattura u l-bejħ mill-ħwienet, u ftaħar li peress li jgħallem l-istatistika l-Università ta' Malta jifhem. Issa jien naħseb statistika naf xi ħaġa għax ili nagħllem għall-Università, nista' ngħidha b'ċertu responsabilità dak is-survey hu fażull. U jintik meta ma tiġbokx statistika dejjem tattakka l-istatistika. Skont il-Ministru tal-Finanzi, dan is-survey mill-Eurostat u bbażat fuq 4 fabbriki u jiggrossjawhom biex jirrappreżentaw kollha u mhux rappreżentattiv tas-settur ekonomiku. Dan is-survey qed ikun fuq 4 fabbriki u jiggrossjawhom biex jirrappreżentaw kollha. U nista' ngħidlek mhuwiex rappreżentattiv tas-settur ekonomiku. Il-Ministru tal-Finanzi ma messux jattakka istituzzjoni internazzjonali u indipendenti li tagħmel xogħol breqqa kbira. Dan qalu l-Partit Nazzjonalista permezz ta' stqarrija li fiha jsemmi kif din mhix l-ewwel darba li Edward Cicluna attakka istituzzjoni li tikkalkula l-istatistika. F'Ottubru tas-sena li għaddiet, l-istess Edward Cicluna attakka uffiċċju tal-istatistika ieħor, dak ta' Malta, l-NSO.